Il-fatt li għall-ewwel darba l-investituri ta' ċertu kalibru xtraw stocks tal-gvern b'rendiment negattiv għal-jom tfisser ħafna. Hekk spjega ma' One News il-konsulent finanzjarju Steve Ellul meta spjega b'mod sempliċi li l-gvern mhux se jkun qed iħallas imax fuq l-istocks għaliex dawn l-investituri mhux talli qed iselfu l-flus iżda qed iħallsu biex jagħmlu dan. Għall-ewwel darba fl-istorja, l-Gvern Malti se jkun qiegħed jissellef il-flus mingħand investuri istituzzjonali, iżda mhux talli mhux ser ikun qiegħed iħallas imax talli ser ikun qiegħed jirċievi l-flus. Investituri istituzzjonali li rridu ngħidu huma l-aktar investituri professjonali ta' ċertu kalibru wkoll anka fil-pajjiż, hawnhekk qed nitkellem fuq banek, istituzzjonijiet finanzjarji, fondi ta' investiment, lesti jselfu l-flus lill-Gvern ta' Malta, imma mhux talli jselfu, lesti wkoll iħallsu tal-li huma jżommu dawn il-flus, iselfu dawn il-flus lill-Gvern għal perjodu ta' 6 snin. Il-konsulent finanzjarju ma' bank lokali spjega kif ħarġu anki bonds li wkoll li max qiegħed viċin id-0% u dan għax pajjiżna għandu ekonomija b'saħħitha. Ħarġu wkoll bonds tal-Gvern li ma kinux biss għal 6 snin, imma kienu wkoll għal 10 snin, il-rata tal-imax tagħhom għalkemm mhijiex taħt id-0 hija viċin ħafna id-0%. Ġifieri hawnhekk qed nitkellmu fuq sitwazzjoni fejn ir-rata tal-imax il-Gvern qiegħed iħallas huma tassew baxxi saħansitra anke fin-negattiv għal dawk li huma bonds ta' 6 snin fuq sitwazzjoni fejn ġeneralment l-andament hija riflessjoni wkoll ta' andament ekonomiku li huwa f'saħħtu ħafna. Meta ħarġu l-istoks tal-gvern kien hemm domanda qawwija lihom mill-investituri finanzjarji. Fil-fatt din kienet 6 darbiet aktar mill-ammont offrut mill-gvern. Steve Ellul saħaq li din mhux biss tfisser fiduċja f'Malta u fil-gvern tagħha, iżda tfisser ukoll l-investituri jemmnu li l-ġejjin ħajbqa' wieħed pożittiv. Hija wkoll sentiment ta' fiduċja, riflessjoni sentiment ta' fiduċja f'dak li hija l-sitwazzjoni ekonomika lokali, u mhux biss bħalissa, iżda wkoll sentiment pożittiv anke għal ġejjin għaliex kif qed ngħidu dawn huma bonds li jimmaturaw 6 snin oħra u 10 snin oħra rispettivament. It-Teżor irċieva mal-50 offerta ta' valur ta' kważi 300 miljun euro mill-investituri, iżda l-valur oriġinali tal-istoks tal-gvern kien ta' 50 miljun euro. B'reazzjoni għal dan fi tweet il-Prim Ministru Joseph Muscat saħaq li dan li ġara kien sens qawwi ta' fiduċja mill-istituzzjonijiet finanzjarji lejn pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.